l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Tnediet l-Istrateġija Nazzjonali marbuta ma' riċerka u l-innovazzjoni sal-2027. Dan sar waqt konferenza l-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għal riċerka u l-innovazzjoni Kate Azzoparditanti. Intqal kif din l-istrateġija fija 5 prioritajiet li se jiġu implementati permezz ta' sinerġija bejn il-Gvern, l-istituzzjonijiet edukattivi, il-privat u s-soċjetà ċivili. Id-Direttur tal-Politika u l-Istrateġija tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST, Ramona Saliba Xerri, sostiet l-importanza ta' struttura ta' governanza b'saħħitha għall-ekosistema tar-riċerka u l-innovazzjoni. L-istrateġija li qed invaraw illum għandalani li tagħti direzzjoni strateġika snin li ġejjin fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni. Mhux biss fejn jidħol f'termini ta' investimenti finanzjarji, iżda anke f'dawk l-istrutturi li hemm bżonn biex Malta jkollha ekosistema b'saħħitha fejn tidħol ir-riċerka u l-innovazzjoni. Iċ-Ċermen tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Dr. Tonio Portuguese, stqar li din l-istrateġija tistabbilixxi pjan biex pajjiżna ikompli avvanza f'dan is-settur. Is-Segretarju Parlamentari Azzoparditanti sostna li permezz din l-istrateġija il-viżjoni tal-Gvern għal dan is-settur hija ċara. Il-Gvern jemmen bisħieħ bil-kontribut tar-riċerka u l-innovazzjoni biex ikollna pajjiż aktar kompetittiv, aktar produttiv, bla aħħar ikun dak li nkomplu nkabru l-ekonomija biex bekk anke nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies.